Il-flus li qed tieħu l-kumpanija Stewart Healthcare qed noħorġuhom mit-taxxi tagħna u qed nitilfuhom minn investiment li jista' jsir għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha. Immaġina Robert, kieku dawk il-flus kienu għandna, kieku stajna, ma dawk il-25 proposta għamilnihom, 35 u 40 proposta. Dawn huma proposti għal pensjonanti tagħna, għaż-żgħażagħ tagħna, għal persuni b'diżabilità, għal mediċini ta' mart li huma expensive biex tixtrihom, hemm tant x'jista' jagħmel għall-edukazzjoni, fid-da meta ngħidu qed noħorġuhom mit-taxxi tagħna u qed nitilfuhom minn proġetti li nistgħu nagħmlu f'investiment fil-budgets tagħna ta' kull sena. Dikjerazzjoni ċara mill-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella meta kien qed jintervjeni waqt il-programm NetLife ta' 3 filgħaxija fejn spjega kif Stewart Healthcare stess ikkonfermaw li dan id-deal kien wieħed irregolari. Da qed jgħiduh huma stess Stewart li da truħamet ir-rappreżentanti tagħhom qed jgħidu li kien prattiċi irregolari and collusive. Ifisser li ġifieri saru ftehimiet sigriti baxx minn wara li ovvjament la ikunu jistgħu jagħtu ċans ta' ugwali lil kompetituri l-oħrajn li setgħu kienu jikkompetu minnhom. Però iżjed minn hekk, ħsara kbira li saret ma saritx lil kompetituri li seta' kien hemm, saret liċ ċittadini Maltin u Awċin. Joseph Vella qal li pajjiżna spiċċa f'sitwazzjoni fejn il-gvern daħħal lilu nnifsu f'fortizza. Dal-kuntratt hekk nispjegah, fortizza ġo fortizza għax hekk irridu niftakru da mhux kuntratt wieħed, da baqgħu jsiru emendi tajjeb u annexes miegħu tajjeb jiżdied miegħu u kull darba nkabbru s-sur biex nipproteġu l-interessi ta' Stewart. Joseph Vella qal li quddiem dan kollu l-UHM Voice of the Workers se tkun qed tiftaħ protest ġudizzjarju sabiex ikunu protetti l-interessi tal-ħaddiema. Min-naħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan qal li t-tobba mu qed jaraw xejn minn dak li suppost kien imwiegħed li jsir fl-isptarijiet f'dan il-famuż deal li l-moħħ warajh kien Konrad Mizzi. Mill-2015 wara 6 snin naraw kemm ħarġu flus madwar 300 miljun. Għawdex ma sar l-ebda sptar. Kering Grek għadu kif kien, u St. Luke's jaqabbiċċit kien u jaqabbiċċit għadu. Iġifieri il-parti ta' din fej il-flus li tajnieh supposta għamel il-kapital u lesti suppost daw ilhom lesti, mu qed naraw kien xejn. Maria Franca Lanza, Net News.